Kumpanija tal-fuel kienet ingħatat kuntratt ta' 4 miljun euro fuq rakkomandazzjoni ta' Simon Busuttil, illi kien l-avukat tagħha. Tkellem dwar dan il-Ministru Joe Mizzi meta fil-Parlament kien qed iwieġeb mistoqsijiet parlamentari. Mizzi żvela li din kienet kumpanija li tissupplixxi fuel tal-avjazzjoni. Illi dana l-avukat, nerġa' ngħid li huwa llum huwa kap tal-Oppożizzjoni, u li kien fil-pożizzjoni illi bħala deputy cap tal-Partit Nazzjonalista qabel l-elezzjoni li għaddiet, kienu illi rrakkomanda biex li din kumpanija tingħata 4 miljun euro. Il-kumpanija hija Qatar Petroleum Services Limited. Skont il-Ministru Mizzi din kienet waħda mill-kumpaniji li tbedet mill-Partit Nazzjonalista. Fil-Parlament, Mizzi qal li fid-dawl tal-inkwit intern u l-paniku li kien ħakem il-Partit Nazzjonalista qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet, Simon Busuttil kien irrakkomanda li din il-kumpanija tingħata il-kuntratt. Dak iż-żmien Busuttil kien viċi kap tal-partit u avukat ta' din il-kumpanija. Fil-Parlament, Simon Busuttil der urtat bil-kummenti tal-Ministru u qal li Joe Mizzi għandu jirrepetihom barra il-Parlament.